sillej fil-palazz fejn naħdmu ngħixu ġrat waħda tinkiteb li gerxet il-kollha sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kont qed ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Mela kont qed nitkellem ma' kelmenta u qalt li pruva tittek mal-istatwa ta' Bertu. Di mhix vera l-istatwa ta' Bertu ta'. Imma tant tixbu din l-istatwa li aħna hekk kollek qed insejħula. Imbagħad qalt li ma rnexxilix. Ma ġara xejn, għal xejn tektket. Issa jien ma tantx inħobbhom ta' dal-affarijiet, imma ħanamel kuraġġ u nipprova ntektiklu naqajjin. Ilu tant jipprova jgħaddili messaġġi jekk irid jgħidli xi ħaġa, ma t-tektika forsi jgħid xi ħaġa. Jekk nisimgħu, għax għall-ħar siċċaqlaqta, għall-ħar siċċaqlaq lill-istatwa waqt kemm niġri. Imma insomma, jien għandi bżonna li jena naqra moħħi u intom tafu kif naljenaw. U llum ħanini, hekk jismu dal-ktieb. Ħajja ħanaqraw. Ħanini kemm niggustak. X'inqum filgħodu inħadnek miegħi u bewsa nagħtik. Ħanini, ejja nilagħbu. Nollik il-fuq biex tfaqqad dak. Kemm se tieħu pjaċir. Ħanini, tibkix, għax se nisqik. Ħanarak tikber daqs il-mama jew daqs il-papa. Ħanini, ara min ġie jarak. Waslu n-nanna u n-nannu kemm iħobbuk. Ħanini, sarħin il-banju. ċaflas uħu pjaċir. Kemm ħadkun tfuħ? Ħanini, sarħin l-irqad, naqra lek storja u mmelsek miegħi sakemm jaqbdek in-nas. Ħanini, nagħtik bewsa jien u oħra l-papa biex torqod kuntent u għada terġa' tqum. Taf kemm inħobbuk. Ħanini kemm kien ħelu dal-ktieb. Anka jien qisu qed jerġa' jaħki minn in-nas. Imma m'għandix nagħmel. Mhux innaddafta. Intektek l-istatwa ta' Bertu. Ara ħammur.